Meta jħares lura lejn nof seklu taħajja fl-Australia, mamanta jistqar li l-ħolma taħajja ġdida u aħjar seħħet. Ġiet wara snin ta' xogħol ibes u perseveranza. L-istorja ta' mamanta tiġbaħ lil dik ta' eluf ta' emigranti oħra Awċinu Maltin li sa' mill-bidu nett kellhom ir-rida li jiksbu suċċess fl-art tal-opportunità. Jiena x-xogħol tiegħi ħriġt għal ta' familja dejjem driver. L-ewwel ma bdejt insuq kint insuq għal kumpanija żgħira tqassam it-timber u niġbru il-bajt minnant il-frima li fejn kien noqogħdu aħna kien hawn ħafna frima Maltin. Mbagħad wara li ġibt il-liċenzja ta' trakk kbir għamilt xi 12 sena nsuq għal ħija kint inġur il-faħam nagħmlu mili kbar kuljum. Mbagħad wara xtajt l-ewwel trakk tiegħi. U minn dikun allaw dejjem ħdimt għar-rosi skal business tiegħi. Mbagħad x'in kibru tfal inġunjerna dejjem ma' xulxejn u llum jenu t-tifel iż-żgħir għandna kumpanija bejnietna u t-trakkijiet li għandna għandna xi seba trakkijiet bejnietna u mbagħad aħna nħeddmu l-kuntratturi. U l-business għadu sejjer issa l-business qiegħed f'idejn it-tfal, qiegħed f'idejn it-tifel iż-żgħir u l-oħrajn jaħdmu miegħu. Forsi għaliex qed jikber fl-età. Lill-għawdex ta' tfulitu ma nsiex. Tant li iktar ma jgħaddi żmien, iktar jinġibed lejh. Jiena l-ewwel meta tlejna l-Awstralja sakemm kelli l-familja u rabbajta dimt 19 sena biex inżilt l-darba Malta, kienna nżilna bit-tfal. U sa dik in-nar kont insejt għal-Malta sakemm trabbi l-familja mhux ċajt. U sakemm tixtri l-ewwel dar insomma, biex inġietna l-opportunità li niżlu. Mbagħad qalbi reġgħet infetħet għal Malta u għall-festa u għal dak. U minn dak l-hawn inżilna naħseb inżilna 20 darba u din l-aħħar 10 snin nippruva ninżlu kull sena u kull xi jasal iż-żmien tal-festa nibdew nħarku saqajna biex naġġa' ninżlu l-isfel. Jistqar li l-Awstralja għadha l-art tal-opportunità. Da ma jogħġbis għal dawk l-emigranti li bħalu ġew nof seklu ilu, iżda wkoll għal dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ jibnu ħajja ġdida f'kontinent żgħażugħ. Illum huma bosta l-emigranti li jħadmu xi professjoni jew sena professjonali. Mamanti huwa konvint li fl-Awstralja hemm post għal kulħadd. L-Awstralja titkuntaf li l-Awstralja għadha battala. L-Australia nies ftit u ġejt kbir. U min jagħmel business jew jagħmel jibni xi ħaġa jew jiftaħ restorant jew imur construction jew bannej jew dak kulħadd għandu l-opportunità. U min jagħmel frasu u jaħdem ħad, kulħadd għandu l-jed li jagħmel a go out of it. Għax għaw ħafna opportunità, għaw ħafna opportunità. Dak is-servizz iwassalna fit-tmiem l-ewwel edizzjoni minn sensiela ta' programmi li għawdex illum qed italla minn ġewwa l-Awstralja. Nieħu l-opportunità sabiex nirringrazzja lil KD Travel Services Limited, lil Emirates Airlines kif ukoll lill-sponsors tal-programm li jagħmluha possibbli sabiex aħna stajna nżuru l-Awstralja. Ħaj speċjali jmur ukoll lix-Xara Association b'mod partikolari lill-Marlin Galia u l-Mamanta Sultana illi kienu strumentali fil-loġistika tal-programm tagħna hawnhekk. Jien Alvin Xikluna mill-Belt ta' Sydney fl-Awstralja insellmilkom. Għawdex il-lum ġi mwassal lilkom minn Tree Hills Brand, Gozo Channel, Tamena Agri, FXB, Barin Group, Attard & Co, Upward Door Systems, Emirates u Ta French Restaurant. Go
Gozo Channel, a quality service to Gozo and for all our customers. Gozo Channel, your experience starts and ends with us. Electricity is expensive. Invest in photovoltaics for electricity generation, solar water heaters and user-friendly air conditioners. Solar Engineering Limited of Aletheia Most and Home Design Victoria offer high-quality products based on the latest technology. With Solar Engineering Limited, your future is in good hands. Unforgettable Gozo. The Hillock Residences is a new address for contemporary living in Marsofuran Gozo. My space, my home. The latest creation by FXB, Rio Artistique. The classic dream kitchen without compromising on modern comforts. Available at Prestige by FXB, the Emporium Rue d'Argent, M-Cedar. Qed infittex il-karattru ta' pejżaġġ frisku ħadrani, il-kuluri ta' baħar nir ċar u nadif, il-kalma ta' ambjent naturali, il-kultura ta' poplu tħuli u ħawtil, il-kċina bi kelb bnin u varjat, il-kumdita rilassanti il-bogħod minn dari, il-kisba ta' dak kollu li jagħti mistrieħ. Sib dan u aktar. Hotel Calypso, Ken u Serħan, il-bogħod mid-dar. UDS, bibien ta' garaxis residenziali u industrijali ta' kwalità, bażla vasta ta' disinni u kuluri e disinjati għal bżonnijiet tal-klient. Servizz eccellenti ta' after sales ipoġġi l-UDS fuq qudiemnet flap and over garage doors. Don, mitejn gramma suppressat. Ejt bonġu, dor. Fiex s-salaq dik? Mitejn gramma prosciutto crudo. Imqattar iqjek joġbu. Fiorucci, eh? Fiorucci? Grazie. 200 grammi salame Milano e chiocciolo. Fiorucci, eh? Fiorucci. Fiorucci, prodotti da qualità. Stucco party tonight? Stucco by Three Hills. Natu valur l-enerġija alternattiva tradizjonali, skema ta' għajluna mill-Ministeru għal-Għawdex għat-tiswija tardieden tar-riħ fil-kampanja għawċija, issa hija miftuħa għal-kulħadd. L-applikazzjoni tista' tinkiseb mill-Ministeru għal-Għawdex imma fuq is-sit elettroniku www.tego-gozo.com. Data tal-għeluq 30 ta' Ġulju. Eko Għawdex għal-kwalità ta' ħajja ħjar. Ġurnata tajba tiddependi mill-lejl ta' qabilha. Immitra salus fassal biex joħloq sitwazzjoni ta' mistrieħ totali tal-ġisem u tal-moħħ waqt l-irqad. Dan permezz ta' materjal u metodi ġodda. Skopri terapija salus. Scegli Salus Bed, i materassi della salute. Summer is here. Gotta go to Gozo. Gotta go to Arcadia. Aziz Mario, ħassra li ma stajt tkun magħna, hemm konna aħna, Paolo, Toni, Carmelo, Franz u anke George. Aħna bdejna mal-bar u spiċċajna bikla tal-meravilji. U x'tistenna mill-ħabib tagħna fiċċina. Il-ħella mitajba l-ħadd lalik u lanqas l-ambjent. Eko Għawdex, Għawdex aħjar.